الليلة خلي المولاي يكلمك، خلي الإسبريتو سانتو يكلمك. لا المولاي تاك الجراتسيا اللي تسمع دين الكلمة الليلة سينيال للمولاي يبريبارا شي حاجة اللي انت عندك بزون تسمع لحتينك حتلونشياك في داك اللي يلا عنده عليك. أمين. كل هاتيت ورايا أيد الطلبة من قلبك. Io messi adesso, grazie tal kelma tijak, grazie tal privileġġ li jena nista nirċivi, nista nisma il-kelma għaddisa tijak. Mulej Ġesu, kellimni, ħalli il-kelma tijak tinfidli qalbi u għamel minni dak li trid int. Illum niddikjara li jena nirċivi il-kelma għaddisa tijak u għattu iktar. Ma nerġa' nkun l-istess iktar. Fis-sem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Amen. Morri fil-ktib ta' Efesin kapitlu 1. Lejla verament ħanħalli l-Ispiritu Santu jmexxini. Għandi xi idejat imma qisu l-mulej ħallini poġġili f'qalbi biex nibda mill-iskrittura mbagħad jiżviluppa l-Ispirtu tal dak li l-mulej għandu għalina. Ħa nagħmel daqsxejn introduzzjoni. Aħna il-Kristjani dawk kollha li huma ta' Kristu. Intom tafu għalkemm bosta jaħsbu li aħna reliġjużi u għandna reliġjon, però il-Kristjaneżmu veru mhuwiex reliġjon. Issa nifhem li hawn min jgħidlu reliġjon u it's okay m'hemm bżonn taqbad il-bibja u s-sawtu fuq rasu biha, imma la ma jkunx jafu aħjar għall ewwel tgħidilhom xejn. La ma jifx ħajfmu erħila. Imma peress li aħna kkrejati biex ikollna relazzjoni ħajja malla, hemm skop għaliex jiena u int idina. Hemm skop divin u sopranaturali għaliex Alla ħalqek u qiegħed hawn teżisti f'dan iż-żmien u f'duq din l-art. Iktar ma nikber sew fi żmien u iktar ma nikber sew fil-mixja tiegħi fil-mulej, iktar insir konxju tad-dinja tar-realm spiritwali. Jiena u inti ngħixu f'xi ħaġa ħafna ikbar minna u jiena u inti ngħixu f'realtà għalkemm ħafna min-nies tad-dinja inkluż numru kbir ta' Kristjani mhumiex konxi jew ma tantx jaħsbu fuqha, imma jiena u inti parti minn xi ħaġa ħafna ikbar minnek u ħafna ikbar mid-dinja fiżikali li inti tara. Dak kollu li inti tara ħareġ minn realtà li ma tidhirx. Ir-realm spiritwali. Ir-realm spiritwali huwa ħafna iktar kompless u kbar mir-realm naturali. U meta Alla ħalaq id-dinja, ovvjament ma ħalaqix kif in illum. Aħtna qalet xi ħaġa fuq television li jfhmuha u xmata nies ħażin, però nifhem li ħajfhmu ħażin għax il-bniedem naturali mhux ħajjifhem ma jistax jifhem l-affarijiet spiritwali. Għalhekk ma nħeġġitkomx eżaħwa Maltin u għawċin, speċjalment dawk kollha li intom fil-ġisem ta' Kristu, u nut li ma tantx inħeġġitkom, ninkoraġġikom, nifhem li Alla xorta juża kollox, Alla kollox juża ta' xorta ġifieri. Imma nħeġġitkom li ma taqgħux daqshekk fil-baxx. Għaliex min irid il-verità jaf fejn fiċċa. Jekk trid issalva l xi ħadd, hawn Malta llum jafu jekk xi ħadd irid isalva, jaf fejn isiba jekk irid isib is-salvazzjoni. M'hemm bżonn immur fuq il-programm ta' Popolin jew Xarabank. Tgħidli inti ma mortx iva? Iva. Infatti għalkemm mort ħafna drabi, hemm turrun programmi li jiena ma morthomx. U waħda mir-raġunijiet hija proprja għal din. Għaliex bħalma tgħidlek fil-ktieb ta' Mattew kapitlu 7 vers 6 tgħidlek titfax ġawar quddiem il-ħnieżer u titfax dak li huwa qaddis quddiem il-klieb għax inkella jduru kontra tiegħek u jqattawk għax ma jifhmux.
anke tipprova tfehmhom mhux ħajfhmuk. Dik qisek qed tipprova tnaddaf ħuta waqt li għadha fil-baħar. Għal xejn. It's a complete waste of time. Issa, użawhom Alla daw il-programmi iva, infatti kien hemm bosta li anke resqu lej Kristu mħabba fihom. Tifhem? Imma illum il-ġurnata jiena meta jsidduni fil-programmi, jekk ma jkunx one-on-one, number one mhux għax ħajkun bil-fors one-on-one bil-fors ħammur. Imma immur żgur biss jekk inkun biss intervista one-on-one. Għax daw in-nies jiena llum ngħidilhom b'rispett number one, thank you tal-li sidnuni, imma m'għandi bżonn il-pjattaforma tagħkom. Il-pjattaforma tagħna hija ħafna ikbar minn tagħhom. Jiena qed nagħmilhom pjaċir meta jistidnu lili, mhux huma jagħmlu pjaċir lili. Għax meta mmur jiena l-udjenza titripla. Mhux biċċajt. Hija fatt. Għalhekk jieħdu pjaċir jistidnu l-Gordon Ġemaxe għax jafu li ħajkollhom programm u ħallu ħafna nies ħajarawh għax ħafna nies kurżitajri, ma mhux għax iridu jsiru jafu l-verità, imma għax iridu jgħaddu kumment fil-vojt u joqogħdu isiru iktar kontabbli dak li tisimgħu. Għax dak li jiġrilhom, isiru iktar kontabbli dak li tisimgħu. Qed tifhem? Imma insomma anyway. Imma huwa diffiċli, anzi sorry, impossibbli l-ewwel Korintin kapitlu 2 vers 14. Il-bniedem naturali ismaħħa ma jistax jifhem jew jilqa l-affarijiet spiritwali tal-Alla. Mhux ma jridx, ma jistax. Isa qed titmur iċ-ċimmeterju tal-adorata u qed tipprova jkollok konverzazzjoni ma' xi ħadd li huwa mejja xi ma nafx kemm il-sena diġà sar trab. Id-differenza bejn xi ħadd li għadu fim minn xi fuq saħħ huwa xorta huwa trab. Imma tbaqalu n-nifs fim, ma xorta trab. Allura huwa don't waste your time. It-tifel tiegħi l-bieraħ għalli pastor, pastor, mhux pastor. Għalli dedi. Għalli x'ngħidilhom ċertu nies, ċertu reliġjużi meta jgħiduli fuq Ġesu. Qedlhom għidilhom xtejt il-Bibja, jekk ma temminx, temminx. Go to hell. Tammenx. Mor l-infern. Tammenx. Mor l-infern. By the way, kulħadd sejjer l-infern, apparti ħlif dawk li jażlu l-Kristu, Żgur li naf li toffendi ħafna nies dik. Minti tirrealizza kemm Ġesu Kristu jaffendi n-nies. Mhux għax irid joffendihom, imma ma jħobbux il-verità. Allura l-bnidem li ma jħobbx il-verità toffendija. Għax kun qed tirfissu l-kallijiet. Imma hija il-verità li toffendik, mhux il-bniedem joffendik. Anzi, il-bniedem moħħhom hawn. Il-bniedem li toffendih il-verità qed jirrevela iktar xemm fik minn dak li qed jipritkalek. Jekk inti xi ħaġa li ngħid jiena lilek toffendik, fuqi ma jirrevela xejn. Iktar fuq qed jirrevela. Qalbek mhux sew. Alla jkun qed jaqla l-ħama u inti minflok tgħid grazzi mulejta li ma kontx naf bih dal-ħama u qed jorġa tibda toqgħod tgerger għax qed jinqala l-ħama. Mela la tridu issa tibżax minn ftit ieħor jerġa' joqgħod. Sekk. Qed tifhem? Issa moħħkom hawn. Jiena u inti moħħkom hawn sew, moħħkom hawn. Jgħidu l-Spiritu Santu kellimni. Jiena u int ikkrejati biex naqalaw il-ħama. Jiena u inti ikkrejati biex nikkrejaw il-mewġ. Jiena u inti ikkrejati biex niskomodaw id-dlam. M'hemm bżonn tagħmel ħafna, just kun int fi Kristu. Fostu. M'hemm bżonn tgħid ħafna, tgħid xi ħaġa x'ovvjament il-Vanġelu jrid jiġi mix-xandar, imma m'hemm bżonn tagħmel affarijiet. Però stenna li mhux kulħadd ħajogħġbu dak li ħadejt. U tissorprendix ruħek għax xi ħadd joffendik u jinsultak u jikdeb kontra tiegħek u jikteb kontra tiegħek fuq il-Facebook, fuq il-television, fuq il-gazzetta. Daw l-affarijiet huma li ħajtestjawk lilek.
Imma jekk tikħendilhom tajjeb huma dawn l-affarijiet li ħajpromovuk. Kif tgħidha bil-Malti? Ħajpromotjawk. Huma dawn l-affarijiet li jippromotjawk. Kemm hawn minnkom tixtiequ onestament imma ta' qabel ma tolli jdek aħsibha daqsej. Kemm hawn minnkom tixtieq li inti id-dilka talla fuq ħajtek, il-qawwa talla fuq ħajtek tiżdied wara idej. Kun onest. Mela, Lord, take a picture right now. Okay. Għadu kif ħaret rat. Mela ħajilkom xi ħaġa. Apparti li rajtkom jien u rakom Alla, rakom id-demonju wkoll. Imma isimgħuni. Jagħmel x'jagħmel id-demonju Alla mhux sorpriż. Alla xorta juża lid-demonju biex dak li jagħmel id-demonju Alla dejjem idawru għal ġid tiegħek xorta waħda. Xorta. Imma Alla jtik l-erf kif teħħendiljah. Ma tistax teħħendilja d-demonju moħħkom hawn fuq il-livell tad-demonju. Ma tistax tiġġieled fuq mad-demonju, tiġġieled essaċ aħna ma niġġildux, aħna nirreżistuh biss. Għax tiġewwa tellif. Aħna nirreżistu, nifqulu l-demonju, jekk aħna nifmu li aħna maħniex mibawtin biex niġġieldu fuq l-istess livell tad-demonju. Jekk inti tiġġieled fuq l-istess livell tad-demonju, id-demonju jirbaħlek. Qed tifhmu? Jekk inti tiġġieled fil-ġisem, jekk inti tiġġieled tajjar, jekk inti tiġġieled billi tagħmel vendetta, inti sirt pupazz anke jekk tiġi river of love, sirt pupazz tad-demonju. Almenu jista' jkun temporanjament sakemm inti tindem u tinduna u tintabaħ. Mbagħad x'jagħmellek inti ma tistax, mela Alla jkun jew batlek test jew ippermettilek test. Issa aħna nafu fl-Iskrittura minn Ġenesis l-Apokalissi, speċjalment ir-revelazzjoni sħiħa u kompluta hija f'Ġesu Kristu li Ġesu ma jibgħatx Mart. Sewwa, imma ħajbatlek testijiet tal-karattru tiegħek. ħajkun hemm min ġust miegħek. Hemm min ħajprova jiksrek. Hemm min ħajġelek tuħu għalik fuq xi ħaġa ħajoffendik. Dawk huma testijiet li Alla jieħu pjaċir li inti tgħaddi minnhom. Imma Alla tjara x'hemm wara l-muntanja, inti tara x'hemm quddiem il-muntanja. Alla tjara x'hemm wara dak li qed jiġi kontra tiegħek. Inti ma tix ħares lejn għadu minn quddiemu, inti titħares lejn għadu minn fuq. Smajna di? Titħares lejn għadu mhux minn quddiemu, ma minn fuq. Għaliex imbagħad ma titħares minn fuq tibda tara x'hemm min-naħa l-oħra. U d-demonju jrid iwaqfek minn dak li Alla għandu għalik. Ara, number one. Id-demonju number one, l-ewwel skop tiegħu huwa inti li tmur l-infern. Jekk inti għadek qatt ma milt, qatt ma rrendejt, qatt ma sottomettejt lilek innifsek lejn Ġesu Kristu inti tiġġaqjed fit-triq tal-infern. Mhux Alla ħajbatek triq l-infern, inti twilid tiġa destinat tal-infern. Meta ddur lejn Ġesu Kristu d-destin tiegħek jinbidel u jsir divin u tmur il-ġenna. Mela kull min jitwiled fid-dinja huwa tiġa destinat tal-infern. Okay? Tista' tkun qalbek tajba, tista' tagħti ħafna flus il-foqra, jekk tiġħad il-liben Alla inti d-destinat tal-infern. Dik hija l-weda ta' Kristu. Imma, mela kulħadd twilet id-destinat tal-infern. Taċċetta l-Ġesu Kristu, Ġesu jsejjaħlek, inti tisma' s-sejħa tiegħek u bang u tbiddel id-destin. Tbiddel ir-rotta tiegħek u inti tista' issa id-destinazzjoni tiegħek hija heaven, paradise. Not paradise bay, ma paradise in heaven. Amen. It's okay, praise God. Alleluja. Issa, inti tridek lej il-mulej. Però issa la jaf ix-xitan li tilfek ruhek, issa ħajprova jaqlalek minn kollox biex ma tax, jew ma tasalx. U l-pjan Alla li Alla għandu fuq ħajtek ma twettqux. That's it. Ix-xitan ma jobodok, m'għandu bżonnok, imma jaf li Alla għandu bżonnok, allura peress li jobot l-Alla, l-Alla ma jistax imissu, allura jipprova jmissil dawk li Alla jħobb. U Alla jħobb lilek. Għalhekk inti jekk inti tittara it-tifel tiegħi pereżempju għalli dil-ġimgħa għalli dedi, għalli xi ħadd saqsih, għalli wieħed mit-tfal tal-iskola tiegħu għallu li kieku għax it-tfal tiegħi jevanġelizzaw kontinwament lit-teachers, lill-tfal, lil kulħadd.
Alleluja. Kif suppost għandu jkun kull Kristjan ġenwin, by the way. Ħalleluja, dak huwa normal, tajjeb m'inti xi tagħmel inti mhux normal. Dak huwa normali, titkellem fuq Ġesu huwa normal. Għal-Kristjan, ovvjament, normal. Allura għalli ħabib tiegħu għallu kieku inti kieku, għax bada jistaqsih mistoqsijiet fuq il-mulej, għallu x'taħseb li Alla jbiddel fid-dinja? U għetlu, ħares lej il-pjan tal-Alla. Xi jrid Alla meta aħna dal-waqt ħanalqu dan is-separju. Dan is-separju dak li jsejjaħ żmien jgħidulu age ħajnala dal-waqt. Kif jiġi Ġesu, din iż-żmien tal-grazzja tingħalaq. U tibda l-iżmien tal-millennium ta' Kristu Ġesu fuq l-art renja minn Ġerusalem. Ok? Issa, meta jasal dak iż-żmien, il-ħażen ikun imneħħa kollha mid-dinja, ġifieri x-xitan ikun ġi mitfuħ marbut għal 1000 sena. Għaliex Alla ma jridx li x-xitan jirrenja. Ma peress li taħ il-permess il-xitan qiegħed hawnhekk bil-permess tiegħek, by the way. U tiegħi. Mhux bil-permess Alla, bil-permess tiegħek. Alla tal-permess li l-bniedem, imma l-bniedem tal-permess il-xitan. Amen? Xaħat saqsa allura Alla li xtafa x-xitan fuq l-art. Alla meta tafa x-xitan fuq l-art, poġġieħ taħt il-bniedem biex il-bniedem jirrenja fuqu. Imma l-bniedem kien balalu, bħalma ħafna għadhom sal-lum, ħallu x-xitan jirrenja fuqhom minn flok. Ix-xitan m'għandux dritt fuq din l-art, l-art mhix tiegħu, din l-art hija tal-bniedem, ta' bin il-bniedem. Għalhekk tgħidlek fis-Salm 116 tgħidlek vers f'wieħed mill-versi hemmhekk tgħidlek is-sema hija smewit ma smewit tal-mulej, imma l-art u tal-bin il-bniedem. Għalhekk u tal-awtorità lil Adam u Eva biex jieħdu sib l-art mhux is-sema, imma Alla ma tomx is-sema x'anke x-sema kienu jtuh id-demonju. Smajtu għadi? Alla tal-permess biex jirrenja fuq l-art. U għaliex taħ il-permess Alla biex jirrenja fuq l-art. Biex dak li hemm fis-sema jġibu fuq l-art. Smajta din? Alla poġġa lill-bniedem mill-Adam u Eva fuq l-art biex dak li hemm fis-sema r-realtà tas-semawiet issir reali fuq l-art. Adam kien jgħix fuq l-art bħal bniedem li opera fis-sema. Ġew isimgħuha sewdi. Adam kien jgħix fuq l-art bħal bniedem jirrenja mis-sema. U x'għamel? U tilef dak il-privileġġ, tilef dik il-pożizzjoni. Għaddew fuq 4000 sena u ġiet tieni Adam, l-ewwel Korintin kapitlu 15, 44 sa 48. It-tieni Adam Ġesu Kristu. Ġie Ġesu Kristu biex dak li tilef l-ewwel Adam jerġa' jirrestawra u jirbaħ lura t-tieni Adam, l-aħħar Adam Ġesu Kristu. U Ġesu Kristu taf ġi biex dan il-bniedem, kulħadd jgħid dan il-bniedem, jerġa' jibda jirrenja fuq din l-art mis-seba'. Halleluja. X'għandna minn flok? Kristjani operaw mill-art. Ma tistax. Ma tistax tiddomina l-art, tiddomina mill-art. Tittopera fuq l-art, tiddomina mis-sema. U Ġesu dan tiġa għamlu, dan inti tista' tibda tgħix ġo fih mal-ewwel. Imma ma tistax taqa' għall-ġibdiet tal-art, tat-trapp, għax terġa' tibda tikol it-trapp. Għalhekk inti tipproteġġi qalbek. Pereżempju, bħalma tafu, meta l-gazzetti ma jibdewx ikollhom attenzjoni, jagħmlu artiklu fuq Gordon Ġammaġi. Biex jerġgħu itellgħu naqra iktar attenzjoni. Sewwa, dawk li jgħidu li jħobbu lil Malta mimlijin odju, kull għadma li hemm ġo fihom mimlijin odju, gideb u ħeżen u bix-xitan jalla jiġu għad-Deliverance Conference. Kif ma jkollhom xi ħaġa xi jgħidu ħanikbu fuq River of Love u ħanikbu fuq Gordon Ġammaġi. U tal-bliħ kif jibdew jaraw l-artikli jitilgħu, kulħadd jikkommenta l-estra me. Kemm iġib in-naris dar raġel, ovvjament għax imbierek u kull ma nbiss bierek. Alleluja. Amen. Il-Bibja tgħidlek li anke l-inġusti jgawdu l-inġusti jgawdu mal-ġusti. Taf li jekk tgħidlek l-Iskrittura? Tgħidlek l-inġust igawdi anka mal-ġust, għax il-ġust jgħat jemmen mata. Igawdi,
Għax dak li far minn fuq il-ġust, il-bnidem talla, intom il-bnidem talla, qed igawdi minnu l-inġust temporanjament. Jina inti ngawduh eternament. Ngawdu minnu temporanjament, huma jgawdu temporanjament, aħna ngawdu minnu eternament. Issa jekk jersqu lejn Alla u jkollhom melħ biżejjed fil-karawetta ta' moħħhom biex jarfu li hemm Ġesu Kristu li ġi biex isalvhom u jħobbhom u jiftħu għajnhom u jibdew jiklu naqra humble pie, sewwa jibdew mbagħad igawdu bil-barka talla eternament. Dik il-barka li ma titieħdilhom minn għand ħadd u qatt. Issa morru Efesin kapitlu 1. Amen. Mela Alla ħalaq il-bniedem, kulħadd jgħidha warajja, Alla ħalaq il-bniedem fil-pjan oriġinali tiegħu biex il-bniedem ikun il-bridge bejn is-sema u bejn l-art. Ejdu di warajja. Alla ħalaq il-bniedem ġdid fi Kristu biex il-bniedem ġdid fi Kristu jirrenja fuq l-art mill-pożizzjoni tiegħu fis-sema. U meta l-bniedem ġdid fi Kristu qed jirreferi għalija, kulħadd jgħid qed jirreferi għalija, mbagħad nistgħu nirrenjaw fuq l-opri tad-demonju, fuq ix-xjaten, fuq il-prinċipati, fuq is-saħtiet, fuq il-mamuliet, fuq il-lamijiet kollha. Għax inti tkun topera mis-sema, tkun topera fuq dawn l-affarijiet għax dawn l-affarijiet huma tal-art. Ix-xitan tefgħu fuq l-art, għalhekk jissejħu skorpjuni u srieb, mhux ħajkli. U kif toqtlu s-serb? L-ajkla taqbad is-serb u titfgħu fis-sema. U toqtlu. Kif toqtlu s-serb? Ma tistax toqtol is-serb inti billi tinżel fil-livell tiegħu. Inti toqtol is-serb billi inti topera mill-livell tiegħek tas-sema. Taqbduha xi ħaġa di? Amen. Alleluja. Mela issa Efesin kapitlu 1. Grazzi Ġesu. Isimgħu Pawlu x'jgħid. Pawlu kien jopera mis-sema. L-apostli kienu joperaw mis-sema. Il-Knisja li Kristu ħalaq, mhux tal-Amerika, taċ-Ċina, ta' Ruma, jew ta' Ċipru, jew ta' Malta, il-Knisja soprannaturali ta' Kristu. Topera mis-sema. Għalhekk qed ngħidilkom River of Love, isimgħuni sewwa. River of Love isimgħuni sewwa bit-tliet widnej. Ma waħda kienet biżejjed Ġesu qalilhom, imma isimgħu bit-tlieta. Jekk inti tħalli l-offiża tirrenja fik. Jekk inti tibda taqa' ċuċati, jiena għandi frażi, għandi saying, għandi ħafna sayings, ma waħda minnhom jisimha hekk. Tagħmilx kruċjati fuq ċuċati. Toġobkom din il-frażi? Dak huwa proverbju Malti millum il-qudiem niddikjara jien fi żem Ġesu Kristu. Halleluja. Napprova jiena Gordon John Manxe, napprovaħ para proverbju Malti millum il-qudiem. Tagħmilx kruċjati fuq ċuċati. Amen. In Jesus name. Alleluja. Issa jridu jirkorporaw fil-kodba tal-Malti fl-iskejjel ta' Malta. Halleluja. Tagħmilx kruċjati fuq ċuċati. Amen. Għaliex jiena u inti għandna ħafna iktar xogħol x'nagħmlu. Jiena u inti ma ġejniex hawnhekk biex noqogħdu nagħmlu kruċjati fuq iċ-ċuċati. Jiena u inti ġejna hawnhekk biex inġibu s-sema li hemm dak li huwa fis-sema inġibuh reali fuq din l-art. Ħalleluja, dik hija l-missjoni tiegħek. Dajtlu din hija l-missjoni tiegħi. Kajt il-dak taħdek, di għal-missjoni tijak biex inti ġib is-sema fuq din l-art. Amen. Għalek jina jaħasra nibda ngħid, imma jaħasra kif mhux qed tara dik il-ħażin soħt. Imma jaħasra kif dak il-brother itfixkelek. Mhuwiex jinduna li qed jagħmel ma ta' ċuċċati għax qed jagħmel fuq biċċa tikka żgħira common Mark. U minn dak kollu li jkun Kristu jkun tak inti tfixkilt full stop. Tiġix tgħidli, min tiġed tkun ċuċ meta tagħmel hekk? Min tiġed tkun ċuċa meta tagħmel hekk? Meta Alla tanta ta' glorja, dak il-libnu, dak għallek dak kollu fis-sema watijak fi Kristu. U inti tintilaf għax kien hemm koma. Il-biċċa kbira tal-Kristjani ma jmissjawx il-pjan talla
hemm ħabba jew xi gwerra jew xi droga serqu banku hekk ta' fuq ċoċjati ta'. Fuq ċoċjati. Darba kien hemm teacher. U kellha klassi tfal qudiemha. U dik kellhom bord. Kien hemm bord abjad kbir ġewwa l-klassi. U qabdet marker u għamlet dot f'nofs ta' dan il-whiteboard. U għaltilhom ejdu li xtaraw. Hemm tikka! U kulħadd beda jgħid hemm tikka! Għaliltilhom jabboloh. Kollha kemm intkom it-tikka rajtu l-abjad ħadd ma rah! Dik il-ħajja ta' ħafna Kristjani. Tfixklu f'tikka. U qed jimmissjaw il-glorja ta' Kristu Ġesu. U qed jgħidilkom Kristjani jiena rrid niġi għall-Knisja glorjuża. U intom imwaħħla mat-tikka. Għax il-pastor, għax il-mara tal-pastor, għax it-tifel tal-pastor, għax il-kelb tal-pastor, għax il-karozza tal-pastor. Jew ta' djakna, jew ta' djaknu, jew tal-helper, jew tal-għaxer, jew ta' tziju, jew ta' whatever. U Ġesu jgħid, ara biex irid nabbi. Missier, inti mhux Knisja glorjuża li? Mhux Knisja qattusa? Knisja glorjuża suppost. Daw kif jistgħu ikeċċu d-demonji u jredu s-sema u s-smewit tal-prinċipati meta dija titfixkel għamħom ta' tikka! Henna lina, mulej, henna lina. Oh, Jesus. Unbelievable. How sad. Ara ma jinfettilkomx timmissjaw il-kors Bait of Satan. Isimgħuni. Peress li jiena tant jiena popolari u jekk ma nkunx jien ċertu gazzetti u platforms laqqas jisimgħu bihom jekk ma jitkellmux fuqi. Allura l-għadu jipprova jinqeda bihom biex jiena lili jibblokjani. Mhux għax jikbu fuqi ta' tifqux tikbu. Grazzi tal-attenzjoni. U grazzi li għamiltuni ċ-ċentru ta' ħajtkom. God bless you. Halleluja. Almenu qed nimla ħajja ta' ċaħat. La kienet il-ħajja tiegħek vojta, imlejtilek hi. Imma eventualment jalla tasalant Ġesu. Imma il-mulej dil-ġimgħa beda jkellimni fuq hekk. Il-Gordon John Manxe. X'ħan għamlu biex nwaqfuh? Id-droga mhix tentazzjoni għalija. Il-flus mhumiex tentazzjoni għalija. Karozza jogħġbuni ma mhix tentazzjoni għalija bijaw mingħajr ngħix. Mara għandi ningasawha sabiħa, mhux qed ngħidlek l-oħrajn korok, ma ngħaddi. Praise God. Tfal nirringrazzja Alla tani l-aħjar tnej. Takom tiegħi l-aħjar. U hekk għandek tħossok fuq il-lidek.
għax dawk huma eżiż tiegħek. Amen. Imma biex ħajattentaħ il-gordi, biex ħanwaqfu ħilda. Mela ejja nħamġuh. Ejja nikdbu kemm nifilħu fuqu, ħalli nġelu ruxma ta' nies li huma xi ħadd politikant iħobbhom qalilhom ġaħan. Jemnu l-gideb tagħna, indawruh kontra tiegħu u nġibuh waqqawh fil-livell tagħna u nġeluh jirreaġixxi fuq il-livell tagħna. Ninkwitawh, nġibulu ansjetà. No way, Jose. You return to sender all in Jesus' name. Mijaj bil-kontra taħdem iktar ma tikbu fuq iktar tuni pjaċir. Għaxa turini kemm jien importanti għal ħajtek. U naf li għaw min jobodni, imma min jobodni għax jobod li l-nifsu l-ewwel għal jena ma nobod il-ħad. Ta' farix għax nħobb li l-nifsi. Min jobod il-ħad ieħor għax u frustrat bħajtu. Min u healthy, il-bnidem li huwa healthy, ma jobod il-ħad. Għax mandu bżon il-ħad biex jiffulfilja lu ħajtu. Imma xi ħadd li jħossu jrid jikteb artiklu jew joffendi biex b'xi mod jħossu tajjeb għax inti marit. Għax inti bniedem marit. Il-bniedem li huwa healthy ma jattakkax nies b'aċċettivi ta' krulta, ta' odju, ta' kattiverja u gideb. Il-bniedem li jikteb dawk l-affarijiet għax huma nies morda biċ-ċertifikat. Għadni kif iċ-ċertifikajtek jiena, Dr. Gordon John Manche. Il-bnidem healthy, għal-bnidem healthy, nis bħalek huma totalment irrelevanti. Jisek dubbina. That's it. That's it. You become irrelevant. So I don't want to make you relevant. I'm going to completely ignore you and return to sender in Jesus' name. Once li inti tirrispondi għal pjan tad demonju, you make him relevant. Tamlu relevanti f'ħajtek. Once li inti li minflok tirreaġixxi, taġixxi, tiftakar li jiena bniedem kreatura ġdida fi Kristu, poġġut ma' Kristu, jiena poġġut ma' Kristu fis-smewiet u jiena msejjaħ biex nopera bħal wieħed li huwa poġġut fis-smewiet biex niddomina fuq din l-art. Jekk naġixxi bħal wieħed poġġut fuq l-art, l-art iddomina lili. U dak kollu huwa tal-art jiddomina lili. Ħanaslu għal-Efesin kapitlu 1 morru. Avolja, għal dawk li intom toqgħodu attenti, ikkwotajtilkom ruxma ta' Skritturi already, tiġa. Pawlu jgħid vers 15. Efesin wieħed. Għalhekk jien ukoll li smajt bil-fidi tagħkom fil-mulej Ġesu bil-maħabba tagħkom lejn il-qaddisin kollha, ma nixbaqat niżħajr minħabba fikom. Meta niftakar fikom fit-talb tiegħi. Ħalli Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-Missier tal-Glorja, jagħtikom spiritu ta' erf li jirrevelalkom biex tarfu sewwa u jdawlilkom l-għajnejn ta' qalbkom. Dal-Kristjani qed jgħid idawwa l-għajnejn tal-Kristjani, dawk li supposti ġat jaraw, għandhom bżonn it-talb biex jaraw. Biex idawlikom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom, x'inhi l-għana tal-glorja tal-wirt, kulħadd jgħid għandi wirt kbir li jiena naqsam mal-qaddisin. Biex tarfu x'in il-kobor bla qies tas-seta tiegħu. Fina! Kulħadd jgħid hemm kobor bla qies tas-seta tiegħu fija li hemmint. Skont il-ħila tal-qawwa kbira tiegħu. Il-qawwa li hemm fija hija skont il-qawwa tal-glorja tiegħu, tal-kobor tiegħu. Li ħaddem fi Kristu. Meta qajmu mill-imwiet u qiegħdu fil-lemin tiegħu fis-smawiet. Il-fuq mela Ġesu fejn llum? Il-fuq minn kull saltna, minn kull seta, minn kull qawwa, minn kull ħakma. Il-fuq minn kull isem.
li jissemma. Mhux biss fit-żmien ta' issa, ma wkoll għalli ġej. Iva qiegħed kollox taħt riġlejh. Alla qiegħed kollox taħt riġlejh. Ta' fejn huma riġlejh? River of Love. U r-ras u aħna ġismu. U riġlejh. Anke jekk inti tħossok is-seba' li żar wieħed, xorta il-potenzji u d-dlamijiet kollha ma taħtek. Anka l-ikbar demonju u l-ikbar ċitan u l-ikbar saħta u l-iktar mamu u l-ikbar l-ola kull pjanta demonju huwa kollu taħtek. Anka jekk tħossok id-difer taż-subaj iż-żgħir. Imma x-xitan da jafu. Imma jekk inti ma timxix f'din revelazzjoni regolari, prova jnissik biex inti daġixxi skont il-ġisem fejn id-demonju jkollu dritt jaħkmek. Ftakkar li inti l-breakfast tad-demonju kull filgħodu u inti nisħetlek u tkun bħal serb fuq l-art. X'tiekol? It-trapp. Min xiex inti magħmul? Mit-trapp. Aġixxi tat-trapp. Aġixxi skont it-trapp u inti tiġi l-breakfast tad-demonju kull filgħodu. Illum ħafna Kristjani m'għadhomx jimxu mal-mulej għax imxew skont it-trapp u saru il-breakfast, il-lunch u d-dinner u s-snacks tad-demonju kuljum. U minflok jgħidu jiena ħanagħmel rida tiegħek mulej. Jiena ġejt imsejjaħ biex naġixxi mis-sema fuq din l-art mhux bil-kontra. U jaqgħu għan-nażba tad-demonju u jitilfu s-sejħa tagħhom u d-dilka tal-ispirtu Alla fuqhom mhux fihom, fuqhom jitilfuha. U jaqsmu knisja, jaqsmu żwieġ, jaqsmu familja. U għalla tjejt knisja tiegħi. Jien li sejjaħtlek biex inti tkun knisja glorjuża, biex tirrenja miegħi fuq din l-art. Biex il-pjan tiegħi u r-rida tiegħi u s-saltna tiegħi jseħħ fuq din l-art. Intom li għallejtu jdejkom u li tridu tgħixu fil-qawwa tal-Alla regolari. Alla tani viżjoni ġemilu nofsilu. Qedtilkom u xerjajta magħkom il-weekend li għadda. Illum brother għalli testimonjanza li umiljatni ħafna. It humbled me greatly. ħafna. Inkoraġġietni ħafna. Għadek ma tafx meta jina u inti vera nimxu mal-mulej. Vera ma. U ħad iġi testjat. Bħalma tkellimt ma' brother illum. U nerġa' ngħid lilkom. Inti biss taf tħobb u taf li tħobb biss meta l-ħabba tiegħek tiġi testjata. Hemm biss kun taf kemm tħobb. U ma jfissirx li għax inti tħobb il-ħażen. Ja l-ħażen Alla jobod, jiena nobod dak li Alla jobod. Imma l-ħija u l-oħti rid noqgħod attent li ma nħalli l-ebda odju li oħti. Għax jekk il-nexxi li għamiltek, jien qed impoġġi parti li nifsi fil-periklu, naqsek, ix-xirka tiegħi mallas qed inkissirha. U ngħidilkom aħwa nħobbkom kemm inħobbkom m'intix wertit biex inkisser ir-relazzjoni tiegħi malla. U ngħidilkom dak mhux jien għalikom, dak inka intom għal miegħi. Jew inti ma' oħtok, jew inti ma' ħuk. It's not worth it. That's because of somebody you lose that precious intimate relationship with God Almighty, the King of the universe. It's not worth it. It's not worth it. Iva qiegħed kollox taħt rijlejh. Kollox ta' kollox. Kollox. Ġesu jgħid fil-ktib ta' Luqa kapitlu 12. Jgħid hija il-pjaċir tal-missier li u li ċkejknin li lilkom jagħtikom is-saltna. Little children, it is the Father's pleasure to give you the kingdom.
Iva qiegħed kollox taħt rijlejh u għamlu lilu għamlu r-ras fuq il-Knisja kollha li jiġġismu il-milja ta' dak li jibla kollox. Issa isma' għadi. L-iskrittura tal-ġen, di li poġġi li f'qalbi biex naqsam magħkom. Dak li għadna kif rajna u di. ħanaqralkom vers wieħed. Intom li kontu mejtin fid-nubietkom. M'għadniex imma, konna m'għadniex. Issa aħna ħajjin, aħna għallum ħajjin fi Kristu, irsusċtati fi Kristu, poġġuti ma' Kristu fis-smawiet. Dak kollu li huwa taħt Kristu huwa taħtek, kollu. Jekk mart taħtek, jekk isaħta taħtek, jekk dnub taħtek. Ix-xitan ħajbatlek tentazzjoni għal xi ħud mara, għal xi ħud pornografija, għal xi ħud sigarett, għal xi ħud offiża, għal xi ħud paroli fil-vojt, għal xi ħud sensitività żejda. Għax it's about you, you made it about you. ħajbatlek xi ħaġa biex lilek iwaqqak minn hemm fuq. Għax minn hemm fuq biss inti tista' tirrenja fuq, aw taħt ma tistax tirrenja fuq. Int li kontu mejtin fid-nubietkom u ħtijietkom. Li fuqkom darba li fihom intom imxejtu xi darba skont ix-xejra ta' din id-dinja. Skont isma'wa, skont il-kap tas-saltna tal-ajru fuq din id-dinja, intom kontu taħt is-saltna tal-ajru, taħt is-saltna tal-ajru. L-ispirtu li bħalissa qed jaħdem fost dawk li ma jisimgħux. Mhux għax huma toroxta, għax ma jridux jisimgħu, għax ribellużi. Aħna wkoll għexna darba mqarqa fil-passjoni ta' ġisimna. Konna nagħmlu l-opri tar-rieda tal-ġisem u femitna. Konna minna nfusna ulitu l-korla. Bħal pija tal-bnedmin. Il-bnedmin xuma? Ulit il-korla. Jekk inti ma titwilidx miġdi, jekk inti ma tumiljax ruħek u tgħidlu mulej tiegħi u Alla tiegħi, Ġesu Kristu li bentalla l-ħaj, int biss is-Salvatur tiegħi, int biss il-mulej tiegħi, inti għad trid tilaq il-korla ta' Alla. Mhux fuqi u fuqek jekk aħna wliedu. Ftakar, il-korla ta' Alla li kienet ħaqek lilek u lili, Ġesu xoroba kollha fuq dik is-salib. Għalhekk qallu missier bijat minni dan il-kalċi tal-korla. Min ħajkun dak il-bully li ħajmur jixrob il-korla tal-Alla meta li ben tal-Alla perfett bla dnub, Alla nnifsu 100% beża minna. Li ma cowboy ħajmur jippoppa sidru qudiem Alla bring it on. Kristu beżaħħa, beża minna. Kristu perfett, beża minna. Aħseb wara jiena u inti mazza fid-dnub, imwilda fid-dnub. Issa namwilda fi Kristu. Maħniex iktar fid-dnub, maħniex iktar in-natura ta' dnub. Imma għandna l-libertà nagħmlu dnub. Imma Alla għani fil-ħnina tiegħu bis-saħħa tal-imħagbba kbira li bija baħabna. U ħanejdilkom ċaru tontu ħanismaħħa. Daqs li kieku Alla jgħidilek. Qgħod attent lil min tisma'. Qgħod attent fejn tmur u x'tisma'. Mhux qed nitkellem għal knejjes għalkemm naf li hawn ħafna gurus f'ħafna knejjes f'Malta. M'hemmx ministri tal-Vanġelu ħafna gurus. Dak suppost għandhom ikunu ovvji għalik jgħidha fil-kelma, għandhom ikunu ovvji li taf li dawn mhumiex Alla. Imma nitkellem għal nies li forsi anke huma fil-mediċina. Psikologi, psikjatri, mhux kollha hemm minnhom Alla. Qgħod attent imma li ma jmux dak li qed tgħidlek il-psikologa, jew il-psikjatra, jew it-tabib, jew il-counselor, jew is-social worker li jobgħodu lil Alla li int suppost tgħid li tħobb
U dawat jizraw lek iż-żerrija tagħhom għax iż-żerrija għandha skop. Iż-żerrija qatt ma tibqa' serrija, iż-żerrija xi darba ħatinbet u ħassir siġra. U dak li beda ftit xi darba jġik jifirġa fik foresta. Għalhekk Ġesu jgħidlek oqgħod attent x'tisma'. Għax ħadd parir mingħand il-psikologa. Għandha Alla. Kristu kieku hekk jgħidlek. Kieku dak li għajtek il-psikologa, Kristu Ġesu jgħidilek. Jew l-ispirtu tad-dinja. U ħallejt l-ispirtu tad-dinja jidħol fil-Eden. U korrompa dak il-ġnien. Ringrazzja Alla għaw psikologi, ma nafx ħafna minnhom, ma naf waħda minnhom. Li tħobb l-Alla. U ma ħatajlek xejn li jmur kontra l-prinċipji tal-Alla, x'għandha l-biża' tal-Alla u jaqbilha. Bħalma jaqbilkom kollha intom u kull min qed jisma'. U għaw psikjatri, naf nejn almenu li jħobbu lill-Alla. U joqogħdu attenti x'jgħidu anke lill-klijenti tagħhom għax huma għandhom fidi fi Kristu. Imma ħafna li lilek jiżżuffjettaw bik. U jekk tgħidulhom li qed tmur xi komunità jew xi river of love, jibdew jimmanifestaw quddiemek. Good one. Dak huwa dritt. Dak huwa l-mument li inti tieħu awtorità u tkeċċi dak id-demonju li qed jimmanifesta. Imma trid tkun qed topera minn fuq ta'. Trid tkun qed topera minn fuq. Li inti mwieled minn fuq, tiftakar? Imwieldin minn fuq. Sa titwieled minn fuq bil-saħħa tal-Alla. Topera minn fuq bis-saħħa tiegħek, jew kella bir-rieda tiegħek. Vers 4, Alla għani fi ħnina tiegħu bis-saħħa tal-imħabba kbira li bija ħabna. Meta aħna konna mejtin minħabba fid-nubitna, tana l-ħajja ġdida fl-imkien ma' Kristu. Ħajja ġdida fil-klim għalhekk aħna jiena u inti maħniex midin bejn. Kemm hawn Kristjani ħasra nsara jmorru knejjes differenti u komunitajiet u laqatu minn kollox. U għadhom sallum jgħidulhom ġimgħa wara ġimgħa int għadek midneb, int m'intix midneb. Int għaddis tidneb u tidneb meta trid, ta' by the way. Int m'għandekx iktar in-natura ta' dnob. Jiena m'għadniex midneb. U meta nidneb għax irrid, qatt ma dnibt għax ma rridx. U iktar ma titallem il-kelma, iktar ma tikber fi Kristu, iktar tibda tinduna tidneb meta trid verament, int tidneb meta trid. Jekk rajt xi ħaġa fuq it-television, jekk rajt xi ħaġa fuq il-mobile, mhux għax rid int rajta. Jekk qed paroli fil-vojt, ħadd ma qabadlek il-sinek u beda jgħid li xi ħaġa minnek intetta. Jekk int semmejt xi ħaġa f'qalbek, ħadd ma fetaħlek qalbek u poġġilek xi ħaġa għax int ħallejta tidħol. Biex inti x-xitan iwaqqak minn fuq u ma jkollok l-ebda awtorità fuq. Romani 6, morru wara Romani. M'għandniex ħin issa lele mhux issa. Morru wara għax fuq hekk qed jitkellem Romani 6. U meta aħna konna mejtin minħabba fid-dubietna tagħna ħajja ġdida fil-imkien ma' Kristu biex permezz tal-grazzja intom salvi. Isimgħuha di. Ġili zettilkom ħarġa nfakkarilkom għax tajb li tiftakru. Għajjimna miegħu, mhux għajjimna wara jaħta. Għalhekk aħna nissejħu l-ewwel wil, taf li aħna nissejħu firstborn. Tafu fik tib tal-lut aħna nissejħu firstborn. Ġesu jissejħ il-firstborn, l-ewwel inwieled. Taf li aħna nissejħu firstborn ukoll. Who was first? Both of us. Because we were raised together. Not after, together. Jina u inti rridu nifmu, rridu nikbru fil-revelazzjoni li għalek li Pawlu talab għalija biex il-Kristjani kollhom ir-revelazzjoni, li jina u inti għandna l-istess DNA spirituali ta' Ġesu Kristu, mhux tal-bambin li ħafna Malti nibendu u meta jgħidaw biex jsejħulu Alla. Aħna għandna l-istess DNA tar-re tar-rejiet, tar-re tal-glorja, tar-re tal-univers kollu. Kemm l-univers hemm? Kollu. Halleluja! Inti immaġina, ħadda l-waqt ħana mel kors fuq l-anġli u d-demonji. Il-Bibja tgħidlek li l-qaddisin jiena went ħan iġġudikaw daw.
Mhux li dil-devil ta' minnhom ħan iġġudikaw. Hemm minnhom li huma prinċipati ħan iġġudikaw minna win. Mamma mija, mela min jiena mela min verament jien fi Kristu. Mela min jien? Għax għadni minix bħalma tgħid l-Iskrittura, għadni mhix qed nara ċar min jien vera. Imma la jiġi ju ħankun naf. Ma m'hemm bżonn tistenna sakemm jiġi, għax għalhekk qajjimna miegħu fis-smewwiet biex inkunu nafu. U għalhekk Pawlu talab li jkollna din revelazzjoni ħalli nimxu f'din realtà għax bekk biss Ġesu Kristu ġej għal din il-Knisja glorjuża. Li tqattar iż-żejt. Kull fejn tmur tqattar iż-żejt. Wow! Wow! Glory! Għajdu halleluja tu Ġesu. Lil Ġesu. Jesus. 6. Għajjimna miegħu u għedna fis-smewwiet ma' Ġesu Kristu. Isimgħuha biex juri fiż-żminijiet. Permezz tagħna fi Kristu juri, jirrevela, jimmanifesta fiż-żminijiet li ġejjin. Lana blaqis. Jiġifieri ma tistax kejjilha. Tal-grazzja tiegħu bit-tjieba li wara magħna fi Kristu. Holy Jesus. Pray in the Holy Spirit. Pray in the Holy Ghost. Baxxi id-daw. Shabarakara sakalanda. Sondaraba. Sobraka. Holy Spirit. Itlob Spiritu Santu għal revelazzjoni. Kurota basakalabada. Holy Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Xem, fejn, fl-Imerja, x-xitan inerxilu jidħol f'ħajtek. Qed nitkellem għal-Kristjani l-ewwel. Għax jekk inti m'intix ta' Kristu, ħajtek hija diġà mibluha u maħtufa mix-xitan. Illum titissalva l-ewwel. Imma jekk inti ta' Kristu, xi darba verament twilit miġdid. U llum inti qed tinduna li x'imkien ħallejt il-laqdu jagħmik, iqarraq bik u telliflek it-triq tiegħek. U taf li inti m'intix qiegħda mal-mulej jew qiegħed mal-mulej suppost fejn int. Jiena nemmen revival qed baqbaq fil-realm spirituali. Imma mhux, imma jiena u inti x'qed nagħmlu, ħa nibda għalija, jiena naf x'qed nagħmel. Jien naf x'qed nagħmel. Int. X'int tagħmel? X'int tagħmel? Kemm tixxenna għall-mulej kuljum? Kemm tixxenna biex tkun mal fil-preżenza talla kuljum? Kemm tixxenna biex taqra l-kelma kuljum? Kemm tixxenna li toqgħod attent li ma tħallix għajnejk jiġru lejn affarijiet li huma imniġsa f'għajnej Alla li ħajniktu l-Ispirtu Alla fik. Li tisma' affarijiet li ħajniktu l-Ispirtu Alla fik. Li tagħmel affarijiet, tgħid affarijiet li ħajniktu l-Ispirtu Alla. Jiena u inti għandna sejħa. Is-sejħa ta' smewwiet. U Ġesu għalinna kif għandna nitolbu għalija u għalinna kif aħna ngħixu għalija u għamel kollu li seta' jagħmel għalina biex aħna nistgħu nesperjenzaw u nimmanifestaw fuq din l-art. Isimgħu waħda. Ġesu Kristu huwa l-manifestazzjoni ta' Alla fuq din l-art. Ġismu, il-ġisem ta' Kristu, huwa l-manifestazzjoni tal-Alla fuq din l-art. Jiena u inti suppost il-manifestazzjoni tas-sema ta' Alla fuq din l-art. Dak huwa l-Kristjaneżmu. Mhux għax niġi l-fellowship u mur knisja u mur qudies u mur neħlisa. That's very cheap. Imma x'ħallejt f'qalbi, dil-ġimgħa jiena kont kull ġimgħa niġġi ttestjat f'x'imkien. Meta ġi test kontra tiegħek, inti jew għaddejtu jew għaddalilek. U ftakar ix-xitan ħajibqa' jġiblek daw it-testijiet biex itelfek, biex iġibek powerless u ma jkollokx dritt tirrenja fuq din l-art fuq. Għalhekk timxi fl-ispirtu.
الجبدة الجسم مش بالسسواليتà ta' ħafna minna naħsbu biss fis-sessualità. Kemm hawn Kristjani jippallaw fil-vojt. Kemm hawn Kristjani jippostjaw paroli fil-vojt fuq Facebook. Kemm hawn Kristjani jaqgħu fil-ġisem jargumentaw. Kemm hawn Kristjani jżommu f'qalbhom. Dik ma tħares lej dik, dak ma jħares lej dak, dik tgħid kontra dak kontra dak kontra l-ieħor. Dak jgħid kontra l-pastor għax nibża tkellem miegħu. Ħanek lilek ħalli ma nex lilu. Qalbi, tidnejlek x'tagħmlu, tgħid il-mulej. Ara x'jaħseb il-mulej. Jekk tgħaddim mal-mulej ħadaddim miegħi żgur. Imma jekk inti taħseb għax ma tgħaddix miegħi mort titkellem id-djakna u d-djaknu, arraq bik innifsek. Għax malla ma għaddiċ ta'. Anke jekk id-djakna u id-djaknu. Let's be real. I want to be real. I don't want fake Christianity. I want real. Amen. Għalix id-dejja titkellem għal-brother? Għalix id-dejja tiffaċċja l-oħta? Għalix? Għax tibża li ħatuħu għalik? Tiġa qiegħed ħażin. L-fatt li tibża ħatuħu għalik tiġa ħażin. Għax tibża li tgħidlek jew jgħidlek xi ħaġa li forsi mhux ħatoġbok. Tiġa tibda ħażin li qed tibża li ħajjgħidlek jew ħadejlek xi ħaġa. Inti suppost mejta mejjed. Inti suppost ma tuħu għalik b'xejn. Għandek test. X'ħadd tagħmel għaddejtu jew feljajtu. U kull test li tifejlja malla ħanejdilkom ħaġa. Qatt ma tgħaddi għall-lezzjoni li miss. Ħajkollok terġa' teħel. Qatt. Alla mhux bħal l-iskejjel tal-gvern ta'. Ma tgħaddix mill-eżametu jtellawk stage 2 stage 3 xorta waħda. Mallek ma tgħaddix kindergarten tista' tibqa' kindergarten għomrok. U l-oħrajn qegħdin l-università. Baxi rasi. ċekkja fejn int fejn għamal mulej. Fejn int qalbek. U jekk xi ħaġa milli qed messetlek qalbek, mur mal-mulej l-ewwel. Jekk hija xi ħaġa ixxumija jew oħt jew brother jew ħu jew ir-raġel jew il-mara jew ħuk, mur tissortja issa, mur is-sortja l-ewwel għamel qalbek sew. Għax inti ġejt ikkrejata biex tkun f'dak it-tieni Adam, tkun parti bil-ġisem ta' Kristu li qed topera fuq din l-art mismewwiet biex bħalma għal Ġesu is-seħħ ir-rida tiegħu tiġi saltnatu ikun dak biss li jrid hu fuq din l-art hekk ukoll f'ismewwi. Dak li jrid il-mulej. Dik hija l-Knisja li Kristu ħalaq. Mux il-Knisja, b'kull rispett lej l-aħwa kattolċi. Imma lej birikkom mandi xej konta tagħkom, imma jħassar ħafna minnkom ġast tmorru Knisja letteralment batitudni ħammu neklesa. Naf li hawn xi minnkom tmorru tuħudu pjaċi almenu dak tiġa pastajja aħjar. Imma anka din l-attitudni ħammu neklesa. Kissira. Għadek qatt qajt ma' Kristu, ma xi ħadd tħobb, tagħtejlu ħaniġi nkellmek nafsija u mbagħad nitlaq il-barra. Jekk xi ħadd tħobb jekk inti tqajt ma' Ġesu. Jekk inti tqajt ma' Ġesu tkun imwaħħal miegħu kontinwament. Imma din il-kultura li tellawna fija. Għax laqqas huma stess ma kienu jafu l-Ġesu. Kellhom reliġjon, ma kellhomx il-Kristu. Kellhom is-simbolu, ma kellhomx is-sustanza. Però oj, hemm bżonn iħarsu lejn dawk ħares lejk. Għax ħafna Kristjani evanġeliċi huma fl-istess baħar. Meta Ġesu ġej, mhux ħajqgħod jgħid tara, Knisja Kattolika itla, Knisja Protestanta itla, Knisja Evanġelika itla. Ġesu ħajjgħid għarusa tiegħi, inti tbaqbaq biż-żejt. Itla. Itolbu. Għajn jgħidu talba. Dit-talba jiena ħanagħmel għalija. Sekk inti dan tixtiequ għalik. Ejda minn qalbek ukoll. Tagħmel l-ebda kompromess. Tiskostox tgħid tiskużaw jekk għax jiena dajjef, għax jien hekk naf. Xitan tiġabilek. Għandek il-qawwa talla fi Kristu Ġesu biex tellef u tkisser kull opra u seta tad-demonju.
kull dnub tal-ġisem. Kull test li jiġi kontra tiegħek tista' tgħaddih ħalli inti tkompli tikber minn glorja għal glorja, minn spiritu għal spiritu, minn fidi għal fidi. It-talba ħanejda jien għalija u inti jgħid għalik jekk trid. Għidlu missi qaddis. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Inti krejajtni. Inti ħlaqtni. U għallitni mill-ġdid. Permess tal-Ispiritu Santu. Permess tad-dem qaddis tiegħek Ġesu. Permess tal-kelma qaddisa tiegħek. Ġesu. Mhux biss iridek kun is-salvatur tiegħi. Irridek kun il-mulej tiegħi. Sidi f'kollox. Irridek mulej. Tuħu over. Tippossedini bil-preżenza tal-glorja tiegħek. Ġesu. Imlini. Fawwarni biż-żejt ibaqbaq tal-Ispiritu Santu. Ġesu, filli, fejn jien waqajt fil-ġisem, fejn jien għaddnibt, fejn jien iskużajt id-dnub, fejn jien it-tollerajt il-ħażen. Filli mole. Dan mhuwiex il-porzjon tiegħi. Il-porzjon tiegħi hija li jiena neħx fi Kristu, nirrenja ma' Kristu. Fuq din l-art, minn posti fismewit ma' Kristu Ġesu. Marrit inħalli xejn fija li x-xitan jista' jkollu claim fuqi permezz tagħha. Ġesu, kisser minn ġo fija. Aqla kull eruq minn ġo qalbi. Dak kollu li inti tobot. Nobodu jien. Dak kollu li inti tħobb mulej. Inħobbu jien. Ġesu inti ġej għal-Knisja glorjuża. Aħfirli fejn qastek. Mulej nitolbok minn qalbi. Għatini ġuħ, għatini jaċċa lik. Bħalli ma kelli qatt bħalu. Għatini ħaċċu ġuħ soprannaturali. Ġesu, kull erja ta' ħajti imlija fawwara bil-preżenza tiegħek. Inti mitta lija fuq is-salib. Mhux ġas biex jien ikolli xi tip ta' reliġjon. Imma biex ikolli relazzjoni ħajja, divina, glorjuża u soprannaturali miegħek. Mulej jiftaħ li għajnejja. Għatini revelazzjoni ta' min int, ta' sejħa tiegħek li għandek f'ħajti, tal-wird kbir li int għandek għalija fi Kristu fija. Grazzi Ġesu. Millum il-qoddim ħanimxi ħajja ġdida, realtà ġdida, sfera u realm ġdid. Ġesu, imbierek il-kull min għamil id-deni. Naħfrilhom kull min insultani gideb kontra tiegħi u kien inġust u unfair kattif miegħi. Għax ma jafux x'nu ma jagħmlu u ma jafux li saru pupazz fidejn Satana. Jobodu il-dawk li jint ħobb mule. Ma jafux. Għalek aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Ġesu, grazzi li t-testijiet li ġew qudiemi. Inti tajtni l-qawwa tiegħek. Tajtni l-Ispiritu Santu. Tajtni l-kelma qaddisa tiegħek biex jien inkun iktar minn rebbieħ fuqhom mule. Illum niddikjara Ġesu huwa l-mulej tiegħi, Alla tiegħi u s-Salvatur u l-Ħellis tiegħi. Niġħad kull opra tax-xitan. Niġħad dak kollu li d-demonju ġab qudiemi. U dak kollu li hemm f'qalbi li mhux minn hekk mulej għaqilha issa stess. Jiena llum nikkonsagra qalbi
ġismi, moħħi u ħsibijieti lilek bismu lej. Għal-glorja tiegħek Missir. Fawwarni biż-żejt għaddis tiegħek. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Għadaw kollha li intom qed taraw dal-messaġġ. Dal-messaġġ kien biss għal dawk li vera jridu iwettqu l-pjan tal-Alla fuq din l-art. U jgħixu l-ħajja li jonoraw l-Alla u ma jġibux diżunur l-Alla l-sidhom fuq din l-art. Ħafna ma jifilħux għal dan il-kliem. Imma għal dawk li jifilħu għalih u jixxenqu għalih il-Mulej jkompli jimlikom bil-grazzja u jtikom iktar biex intkom tkunu użati bħala strumenti tal-glorja tiegħu fuq din l-art f'isem Ġesu Kristu. Narawkom il-messaġġ li jmiss, narawkom il-weekend li ġej. Kunu għaw fis-7 s-sibt u l-ħadd fil-għodu fl-10. Ejjew, duqu u għaraw kemm hu tajjeb il-Mulej. God bless you. Alleluja.